Is-sibt filgħodu tħabbru qatt ta' attivitajiet innovattivi immirati għall-anzjani li jgħixu fil-komunità. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia li spjega kif tfasslu attivitajiet li kapaċi jinteressaw aktar l-irġiel għal fatt li jonqsu milli jipparteċipaw f'attivitajiet soċjali. Fil-fatt, in-nuqqas ta' interess mill-irġiel ħareġ fi stħarriġ li sar fost aktar minn 480 raġel li għandhom 60 sena biex tinġabar informazzjoni dwar il-preferenzi għal parteċipazzjoni soċjali mill-irġiel. Ir-riżultat ġie użat biex jitfassal dan il-programm ta' attivitajiet li inkludi żjarat fil-Mużew Malti tal-Avjazzjoni, taħdida dwar l-istorja tal-Belt Kapitali, żjara fit-Torri l-Aħmar u taħdida dwar il-proċess ta' kif isir l-inbit. L-attivitajiet huma mirati għall-anzjani li jixtru jintaqgħu ma' anzjani oħra, jisiru jafu iżjed fuq suġġetti varji u jżuru postijiet ta' interess. Waqt it-tnedija ta' dan il-proġett pilota, il-Ministru Michael Farrugia spjega li din l-inizjattiva hija miftuħa għall-anzjani li jqogħdu fir-Reġjun tat-Tramuntana u jekk dan il-programm ikun suċċess jinfereġ f'aktar reġjuni. Dan l-attivitajiet huma bxejn, trasport sa jkun bxejn fejn l-anzjani ikun jistgħu jinġabru imorru l-post ta' interess jew u anka iwasluhom lura. Kull 15 sa jkun hemm taħdita jew inkella żjara kulturali. Għal iktar informazzjoni wieħed jista' jara l-programm mis-sit activeaging.gov.mt jew iċempel fuq 21 65 09 40. L-applikazzjonijiet jalqu ġimgħa qabel kull attività.